Intom qatt smajtu biha l-ġlor ma' ċantar? Le. Kif jista' jkun? Hawn wieħed mill-isbaħ postijiet ta' Malta msemmi għaliha. Ara ħa ngħidilkom. Anzeleta, se nħallikom bil-kurzita. Ngħidilkom fil-programm li jmiss u tgħiduli li kelli raġun. Se nibda dawn il-programmi qosra fuq is-sajt ta' We Connect, post li mill-arja u mill-ġmiel u mill-istejjer żgur mhux nieqes, post fejn in-natura u l-litrasa mal sema biex dondu turina kemm aħna xejdeja. Niftieqbu dan xejn ta' nitfa' lanqas bistara wkoll ġabitna globu, veru, ċraħna bħal Barzjani ta' War of the Worlds. Dak il-film ta' Tom Cruise. Xiex? Eħx jismu għawnek? Għawnek jismu il-Wardija ta' San Giorgio. U għata fej għedin, ha? Għalex għal-ormi, ek? Għad-dingli! Li ħa jismu mil-kavallir Ingliż il-venerabli Sir Thomas Dingli bil-Waj, li kien is-sit ta' dawn l-artijiet. U kien qatalu rasu l-eriku 8 fit-torri ta' Londra fl-1539. Imma l-ġraja ta' dawn l-inħawi ma tibdix mal-kavallieri, eh? Imma fil-preistorja jiġifieri qabel ma bdejna nikdbu. Il-wardija ta' San Giorgio, u jgħidula hekk mhux ħaġa ħafna ward. Jgħidula hekk għax ġejja mill-kelma gwardija li ġejja mit-Taljan gwardja. Postoli ngħid stajt toqgħod tasses u tissindika minu ġej u minu sejjer. Kif għadu sal-lum bil-ballun li ħa post l-ewwel stazzjon tar-radar imħaffer fil-blat fis minn il-gwerra li jwassal bislim l-ajruplani sal-mitjar tal-Gudja. Imma l-lum ftitja fuq bħala il-Wardija ta' San Giorgio ta' imma bisem ieħor. Anzi, biex inkun eżatt, kull jom aktar milli bisem, Ġebel Ċiantar. Bħal ġlor ma' ċiantar dik li għandi dejt magħha l-programm li jmiss. Post guys, li iħallik bħal hekk miftuħ bera, hekk kara. U xi ħadd bħali iwerwer mill-irdumijiet mal sema li għatu xhieda tal-miljuni ta' snin li sawbu l-gżer Maltin f'ieħda l-baħar font u meravigljuż. Hawnhekk id-doggis kemm jista' jkun biċ-ċinga, x'kull darba li jersqu lej xi tarf. Taqal qalbi. Irdumijiet li minnhom ħarġet l-ewwel biċċa tal-isem li mbagħad iż-żewġet mas-Sinjura Ċiantar. Ġebel li bl-arbi tfisser post għoli jew muntanja. L-istess bħal ġibilta li ġejja minn Ġebel Tariq lid-darba, il-muntanja tal-ġenerali Arbi Tariq. Oh, din il-muntanja tas-Sinjura Ċiantar. Sorry, San Giorgio. U bixxiera, għax hawnhekk l-irdumijiet jiddominaw fuq kollox. Miżawda berin li ħodt minnhom. Għadhom jintużaw sal-lum u li fihom jidher li kienu defsu rashom il-bdiewa ta' żmien il-gwerra ta' Trojja li jsemmihom Eru. Dak ta' Brad Pitt, hemm ta' żimel tal-injam. Mela, kienu l-ewwel żminijiet tista' tgħid tal-gwerer u tal-piraterija. Għax saħħa tal-baħħir, in-negozju kien infirex sew l-aktar tal-landa u tar-ram li minnhom kien isir il-bronz li kienu jużaw biex jagħmlu l-armi għal-gwerer u għal-piraterija. Ta' xejn ta' ċirkuvezzjuż. Għal daqstant in-nisa dak iż-żmien kienu jagħżlu postijiet għorjin bħal dan biex jibnu l-villaġġi tagħhom ngħid stajt tara l ġej mill-bogħod u tiddefendihom mingħajr wisq tbatija.
Ħajja miskejdu, xjaħb għali. Dan ta' Ġebel Ċiantar wieħed minn dawk il-villaġġi preistoriċi fortifikati l-aktar impressjonanti li għandna fuq il-gżira. Min kitiba di, kemmilu ila, għadalli nifsi. Għanajdlek, ma kienux miċwieċ, edha n-nis, kienu jafu jazlom il-postijiet. Preċipizzju fuq tlet naħat, u kol ma tittamel, tamel il-qoħ jew sur fuq naħa waħda. Minn felt ħanna, minn hemm fuq. Din li naraw illum hija ċ-ċittadella, jiġifieri il-fortizza x'aktarx żgħira biex tiddefendiha aħjar. Mxerda fl-art, ardos ta' swar li xi darba kienaw. U fuq art imżers għabiex ma jidħolx ix-xita. Għad kbir ta' ħofor tondi, imħafra fil-blat, li kienu jingħalqu batu tal-ġebel, fejn kien jinżamm it-teżor tal-villaġġ. Depo fid-daw. Ikel, u x'aktar ġilma. Importanti daqs l-arbi waqt tas-sedju u dejjem kustjoni ta' ħajja u mewt. Fi żmien meta ma kienx hemm friġġis u supermarket. Dak li kont taħsad kont ikol, inkella tmut bil-ġuħ. Ġbin tal-ġen din it-tieqa mħafra fil-blat veduta ta' barra minnhaw. Speċi ta' gardjola bħal tal-kavalliri fejn stajt tassess għalkemm mix-xemx u mix-xita. Biċċa xogħol ibs, eh? Daqs it-tħaffir tas-silos, bogħod tal-bronz. U jkolli ngħid li dan il-ġebel kbir kien jagħmel sim bil-ħajt li kien jindokra lill-villaġġ. Għalkemm dan x'aktarx kwadru jdellju ta' epoka aktar tard.
u senħallikom b'żewġ kurzitajiet ta' żmienna. Dan id-disin abjad u isbet li qaluli li hawn ieħor biss bħalu kien tuża biex is-satelliti jikkalibraw il-kamera meta jkunu qegħdin jieħdu ritratti mill-ispazju għal Google Earth. Eh, laqgħet insemmi s-sema. Billej hawnhekk tidher tajjeb ħafna il-Milky Way. Mamlu li santi sbu bjaġiri għak kifet il-kom tiġu, għodu għattenti għal dawk it-toqof li jemmen fuq, ta? Perikolużi bina, għazim għora billej, please. Ta' kettini. Mxu, ejja. Ejja, Frida, ejja, ejja. Ejja, l-utrekku, ejja. Ejja. U dan il-kapula fur kurjus ħafna li għadni mal-tajt maħat li għaf minn għamlu jew xi tfisser il-kelma nażak. Jekk xi ħadd jaf, jibgħat jgħidilna fuq We Connect. U tax kemm indum nirringrazzjah. Issa qabel nidilqu se nagħmilkom daqsxejn ta' mistoqsija ħana kemm kontu attenti. Hawnhekk nafuh bħala Ġebel Ċiantar, imma nafuh b'isem ieħor, il-wardija ta' Mallia. Ibatu tweġibittakom fuq il-competition board ta' We Connect fit-taqsima għal community u tistgħu tirbħu wieħed minn żewġ vouchers ta' 45 euro motija minn Big Bond Group biex tonfqu minn għażla ta' ħwejjeġ mill-ħwienet tagħhom.